Wara li l-Partit Nazzjonalista sofra l-ar terfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana għamu turbulenzi kbar fil-partit. Fost l-oħrajn għajjem li rwiefen il-fat li l-elettorat għażel li jirrifjuta lill-ex deputati bħal Kerol Aquilina u Jason Azzopardi biex issa l-unika mod kif jistgħu jkunu membri parlamentari huwa permezz ta' elezzjoni każwali. Issa huma bosta li qed jagħmlu pressjoni biex Kerol Aquilina u Jason Azzopardi ma jitħallewx l-art hekk kif huma tnejn mill-Blue Heroes li poġġew lil Bernard Grech Cup. Oħrajn qed jappellaw biex persuni bħalhom li żeraw il-mibeda fil-pajjiż u fil-partit jitħallew barra mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Fost dawn tal-aħħar hemm Pier Portelli, wieħed minn ta' Adrian Delija, li appella lil dawk il-kandidati li ġew eletti fuq żewġ distretti f'isem il-Partit Nazzjonalista biex ma jħallu lil ħadd jiddeċiedi għalihom meta jiġu biex iċedu s-siġġu. U għalilhom biex lil dawk in-nies li żeraw il-mibeta bejn l-istess membri tal-partit u fost il-Maltin m'għandhomx posthom fil-Partit Nazzjonalista. Hawnhekk huwa appella lil kandidati bħal Kerol Aquilina u Jason Azzopardi sabiex iwarbu kull tip ta' strateġija interna l-benefiċċju tagħhom u jħallu post lil kandidati ġodda li ħadmu qattih. Matul il-jum ta' tlieta mbagħad il-Partit Nazzjonalista li għadu mmexxi minn klikka tal-Blue Heroes ħareġ stqarrija biex bħal speċi jwieġeb sostenitur ta' Adrian Delija u fakkar li skont l-istatut il-kandidat irid iċedi s-siġġu tad-distrett fejn ġab lanqas persentaġġ ta' voti. Dan kien sar mill-Partit Nazzjonalista wara l-ġlied li dejjem inqala fuq kull darba li ġie kandidat nazzjonalista biex iċedi s-siġġu. Intant ma' Pier Portelli naqat ukoll Alan Abelaweċ li ħeġġeġ lil dawk l-ex deputati li ma telewx biex jekk ma jistgħux jgħinu lill-partit iżjed ma jitfgħux isimhom għall-elezzjoni każwali. Għajmet ukoll diskwit id-deċiżjoni ta' Bernard Grech li jiggranfa ma' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u jagħmel minn kollox biex jibqa' soġġud fuq is-siġġu ta' tmexxija. L-ex sindku nazzjonalista Samuel Azzopardi fuq Facebook għamel sensiela ta' referenzi għal kapijiet li wara telfa elettorali irriżenjaw mit-tmexxija fosthom Lorenz Gonzi u Simon Busuttil. Hawnhekk temm il-messaġġ tiegħu b'mistoqsija evidentament indirizzata lejn Bernard Grech fejn staqsa għaliex qed isiba daqstant diffiċli biex jifhem l-ovvju.